Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-industrija turistika minn madwar id-dinja żdiedet b'4.5% u laħqet l-440 miljun turist. F'dan il-perjodu l-industrija turistika esperjenzat ċaqliq konsegwenza tal-inkwiet fid-dinja rbija. Stħarriġ li sar dan l-aħħar minn Travelzoo juri kif il-maġġoranza assoluta tas-70% li kienu qed jippjanaw vaganza fil-Lvant Nofsani jew l-Afrika ta' fuq dawn effettivament ikkanċellawha. F'Jannar li għadda l-mexxej laburista Joseph Muscat kien propona li għandha titnieda kampanja intiża lejn dawn it-turisti. Ir-rapport ta' Travelzoo juri kif il-pajjiżi li gwadanjaw l-aktar minn dan iċ-ċaqliq huma Spanja, Franza, Ċipru, it-Turkija u l-Greċja li l-koll esperjenzaw żidiet ta' aktar minn 20%. Al kontrarju stħarriġ li sar mill-MHRA dan l-aħħar juri kif minn April il qudiem Malta esperjenzat inqas turisti mis-sena ta' qabel. Dan qalet l-MHRA kien dovut minħabba li l-Malta naqset il-beħ tas-sits b'5% fl-istess ħin li żdiedu l-piżijiet fuq il-lukandiera konsegwenza tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Sa dan it-tant fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tat-Turiżmu l-kelliem ewlieni laburista tat-Turiżmu Gavin Gulija qal li pajjiżna għandu bżonn jilħaq l-aspirazzjonijiet tal-firxa wiesa ta' turisti li jiġu pajjiżna. Inkomplu naħdmu sabiex nagħmlu pajjiżna destinazzjoni għal kulħadd. Destinazzjoni għal kulħadd billi nkunu kapaċi li nkabru l-influenza tagħna mhux biex niġbdu lejn pajjiżna biss turiżmu Ewropej, turiżmu mill-Ewropa, imma sabiex inkabru wkoll il-preżenza tagħna mod partikolari fis-swieq tal-Lvant imbiet kif ukoll tal-Amerika. Dan għandu jkun brand Malta. Gulija qal li l-Partit Laburista jaqbel mat-talbiet tal-operaturi turistiċi tas-suq Malti biex pajjiżna jsir aktar aċċessibbli. Sa dan it-tant biex tiċċelebra dan il-jum lukanda ewlenija fil-Florjana tellet wirja vasta toġġetti minn madwar id-dinja. F'din il-wirja ġew esebiti għatta pitturi minn artisti magħrufa li ġejjin minn diversi pajjiżi differenti. F'din il-wirja kien hemm esebit ukoll ċeramika mediterranja, ġojjellerija maħduma bl-idejn minn fidda u ġojjelli minn pajjiżi differenti fl-istess waqt li kien servut ikel tradizzjonali minn madwar id-dinja. Kien hemm ukoll pittur li beda jpitter dak il-ħin b'tema ispirata mill-oġġetti li kien hemm madwaru. Bħala parti minn din il-wirja kien hemm ukoll skultura magħmula minn 30 kilo ċokkolata minn xef u dulċier tal-lukanda.